Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ George Camilleri u Kalċidon Sacco. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Illum il-Knisja qiegħda tagħmel il-festa tal-Isqof ta' Milan, Sant'Ambrogio, dottur tal-Knisja. Kien magħruf għal predikazzjoni tiegħu. Jingħata anke li propju Sant Wistin ikkonverta u iltaqa' ma' Kristu meta sema il-Sant'Ambrogio jippredika. Jew hekk aħna wkoll nitolbu l-Mulej biex jagħtina propjament f'dan iż-żmien tal-Avvent aħna wkoll nkunu kapaċi nilqgħu il-kelma li titħabbrilna. Ħalli dik il-kelma li titħabbrilna tinkarna tagħti l-ħajja lilna nfusna u lill-familji tagħna. Nitolbu. U Alla, Inti għamilt lil Sant'Ambrogio mgħallem tal-fidi kattolika u eżempju ta' qawwa apostolika. Ibgħat il-Knisja tiegħek bnedmin skont qalbek biex imexxuha bil-qawwa u bil-għerf. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Ħajjifirħu d-deżert u l-art maħruqa. Ħajjifraħ ix-xari u jwarrat. Ħajwarrat bħal ranċiż. Ħatifraħ fuq li tifraħ, taqbes u tanni. Sebħ il-Libanu jingħata lilha, il-ġmil tal-Karmel u ta' Saron. Qatt jaraw is-sebħ tal-Mulej, il-ġmil ta' Alla tagħna. Qawwu l-idejn mitruħa, saħħu l-irkubtejn imrieda, ejdu lil dawk qalbhom imbeżza, għamlu l-ħila la tibżgħux. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas, il-ħlas ta' Alla wasal, u stess ġej biex isalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja, jinfetħu widnejn it-torox. Imbagħad it-sopop jaqbeż bħal l-għażiela u l-sien imbikma jinħal bil-ferħ. Iva, igelgel l-ilma ta' fid-deżert u l-widien fix-xari. L-art maħruqa tinbidel f'għadira u l-art nieċfa fejjun ta' ilma ġieri. Fej qabel kienu jimteddu x-xakalli, issa hemm il-ħmiemel tal-qasab u l-ġummar. Hemm ikun hemm triq, isejħula it-triq il-qaddisa. Ħadd imniġġes ma jgħaddi minnha u l-boloħ ma jġerrewx fiha. Ma jkunx hemm liljun u ebda bima feroċi ma titla minnha. Minna jgħaddu l-mifdijin. Jerġgħu lura l-mifdijin tal-Mulej u jidħlu f'Sion jgħajtu bil-ferħ. Ferħ ta' dejjem fuq rashom. Il-ferħu lena jiksbu u jgħibu swiet il-qalb u l-krib. Il-kelma tal-Mulej, rodda ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, Alla ġej biex isalvana, ngħidu. Alla ġej biex isalvana. Ħanisma' xi jgħid Alla. Il-Mulej Slim x'għandar. Qrib itassew is-salvazzjoni tiegħu
għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ f'artna. Ngħidu, Alla ġej biex isalvana. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-sliem jitbewsu. Il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Ngħidu, Alla ġej biex isalvana. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u artna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-sliem fuq il-passi tiegħu. Ngħidu, Alla ġej biex isalvana. Inqumu bir-rief għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Ara, ġej il-mulej biex ifarrak il-madmat li qed iżommna fil-jasar. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Jum fost l-oħrajn, Ġesu kien qiegħed jgħallem. Kien hemm wieħed bil-qiegħda madwaru xi Fariżej u għorrief tal-liġi li kienu ġew mill-irħula kollha tal-Galilea u l-Ludija u minn Ġerusalemm. Il-qawwa tal-mulej kienet fih biex ifejjaq. U ġew xi rġiel iġorru wieħed mifluġ fuq mitraħ. Huma bdew ifittxu jdaħluh ġewwa u qegħduh qudiemu. Iżda minħabba l-folla ma sabux minn fejn setgħu jidħlu bih. Għalhekk telgħu fuq il-bejt u niżluh bil-mitraħ b'kollox minn bejn ix-xorok f'nofs in-nies quddiem Ġesu. Meta ra l-fidi tagħhom qallu, ħabib, dnubietek maħfura. Il-kittieba u l-Fariżej qabdu jaħsbu jgħidu bejnhom u bejn ruħhom. Dan min hu biex jitkellem hekk? Din dawwa. Għax min jista' jaħfrilhom id-dnubiet ħlief Alla waħdu? Imma Ġesu għaraf ħsiebijietom u qalilhom, għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-eħfef li tgħid dnubietek maħfura jew qum u imxi. Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ, qum qiegħed ngħidlek, aqbad friexek u mur lejn darek. U dak minnu fih qam qudiemhom, qabad il-friex li fuqu kien mixħut u telaq lejn id-dar ifaħħar lill-Alla. U l-kol baqgħu mistaġba u bdew ifaħru lill-Alla u imtlew bil-biża' u bdew jgħidu, rajna ħwejjeġ tal-għaġeb illum. Il-kelma tal-mulej. Dan il-rakkont eżjes li jagħtina San Luqa jurina għalfejn jiena u int għandi bżonn il-mulej. Il-mulej ġej biex jaħfer id-dnub tiegħi. Għax id-dnub lili jagħmilni bniedem li m'għandniex kapaċi nimxi. Id-dnub lilna ikissirna minn ġewwa, jagħlaqna fina nfusna. Għalhekk hawnhekk hawn dan is-simboliżmu hekk sabiħ fejn Ġesu lil dan il-magħtub ma jgħidlux l-ewwel qum u imxi. Ma jfejqux minn dak li huwa estern, imma jfejqu minn dak li huwa ġewwa fil-qalb tiegħu u jgħidlu dnubietek maħfura. U issa la jint maħfur, la jint sirt mill-ġdid bniedem ħieles, bniedem kif irrid narak jien liberu, mena qum u imxi. U biex juri l-qawwa tiegħu saħansitra
Ġesu jgħidlu aqbad friexek, dak kollu li fuqu kien qiegħed jasrek. Erfgħu. Issa kun int li terfgħu qabel kien il-friex, il-mitraħ li kien jerfa' il-magħtub. Issa l-kontra jinqalbu u l-magħtub jgħidlu aqbad kollox u mur lejn darek. Għax issa int bniedem li kapaċi anke taffronta id-diffikultajiet tal-ħajja, għax int issa bniedem ħieles, maħfur minn dnubietek. U t-tieni tagħlima sabiħa f'dan il-Vanġelu li quddiem id-don tal-maħfra x'nista' nagħmel? Infaħħar lill-Alla. Kemm sabiħa dan l-eżempju ta' dan il-bniedem magħtub li telaq lejn id-dar ifaħħar lill-Alla. Imma mhux hu biss. Għax in-nies rawh ifaħħar lill-Alla huma wkoll li naqdu miegħu u bdew ifaħħru lill-Alla. Infatti il-Vanġelu jispiċċa il-koll baqgħu mistaġba u bdew ifaħħru lill-Alla. Jiena u int kemm il-darba ħafrilna l-mulej qed insejbħin biex infaħru, insejbħin biex nirringrazzjah. It-tewba li jagħtina nagħmlu s-saċerdot mhijiex sempliċement bħala tpattija għadnub li għamilt, imma hija wkoll mument fejn jien inkun rikonoxxenti għal maħfra li rċivejt. Hija l-mument fejn jien ukoll nirringrazzja lill-Alla. Kif ngħiduha? Ħafna drabi forsi anke xi kultant ninsewha. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina dan is-sens kbir u sabiħ ta' tifħir fil-ħajja tagħna. Umu bil-wifqa. Nitolbuk mulej biex tisma' dawn it-talbiet fiduċjużi fl-imħabba tiegħek li dalgħodu rridu nresqulek. Nitolbu għall-Knisja imqazza biex hija wkoll tkompli twaslilna il-maħfra tiegħek. Nitolbu għal pajjiżna biex inti mulej tħarsu minn din il-pandemija u tagħti l-qawwa meħtieġa lill-morda, in-nurses u t-tobba daw kollha li jduru bihom. Nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' Sant Ambroċ li jillum qegħdin nagħmlu t-tifkira tiegħu iksibu l-dejjem saċerdoti qaddisa li jwasslulna il-kelma tiegħek. Nitolbuk biex minn dan is-santwarju tomna Marija tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Kun int li tidħol tagħmmar fil-preżenza ta' kull familja. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet li qegħdin inresqulek u fit-texejja u żurna għaliex int is-salvazzjoni tagħna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ishti Pina
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Atina il-grazzja mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju qaddejs. L-Ispirtu Santu jimlina b'dak id-dawl tal-fidi li dejjem dawwa lil Sant Ambroċ biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li int ħejjejt minn qabel u fetħilna it-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dijer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Kardinal Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, partikolarment George u Kalċidon. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom
infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdej kelma waħda, u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Mulej, bis-saħħa ta' tqarbina li jammilna, għatina li nimxu fuq it-tagħlim ta' Sant Ambroġ biex inħaffu bil-qawwa fit-triq tiegħek u nitħejjew għall-lena tal-mejda tas-sema bi Kristu sjedna. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ejjew npoġġu il-morda dak kollha li qegħdin jitħabtu biex irażnu din il-pandemija taħt il-ħarsa tal-Madonna ta' Pin. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umana, jitlob għalina mit-tembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr